Numru ta' pilloli mogħtija b'xejn mill-gvern huma out of stock. Il-pazjenti jieħdu r-risposta ta' jekk tridu ixtruhom intom bi fluskom. Spiżerija partikolari f'San Ġiljan mhix toffri numru ta' pirmli fosthom dawk li jbatu mill-kundizzjoni tal-pressjoni u tal-kolesterol. Persuna li tkellmet ma' Net News qalet li missiera ta' 54 sena ibati minn dawn il-kundizzjonijiet u saħansitra għandu problemi fil-kliwi. Jekk hu ma jieħux dawn il-pirmli, il-kliwi jiġu affettwati b'mod ħażin. Minn borża sħiħa jiġifieri 5 tipi differenti ta' pirmli l-ebda minnhom ma nataw dan ix-xahar. Iżda dawn mhumiex biss l-uniku affarijiet li qed jinkwetaw lin-nies rigward l-ispiżeriji. Minn stħarriġ li sar mill-Gazzetta llum jidher li jekk kif pajjiżna għaddej mill-pandemija tal-coronavirus, il-prezz tal-maskri u l-ingwanti żdied mod sostanzjali. Spiżjar partikolari saħaq li fejn qabel maskri f'pakkett ta' 6 kienu jinbijaw 1 euro, issa maskra waħda qed tinbih għal €1.25 u f'ċerti każijiet oħra saħansitra €4.95. L-istess qed jiġri għall-ingwanti li qed jinxtraw f'ammont kbir minn numru ta' persuni minkejja li l-professur tas-saħħa Charmaine Gauci wisset li dawn jistgħu jkunu iktar ta' periklu jekk wieħed xorta waħda jmisswiċċu. Minn spiżerija l-oħra l-prezz varja minn €6.80 għal €10 kull kaxxa ta' 100 ingwanta. Skont diversi spiżjarer jidher li żieda fil-prezz qed tkun importa min-naħa tal-manifatturi u għalhekk l-ispiżeriji ma kellhom ebda għażla oħra ħlief li jollu l-prezz.